Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono nediet l-edizzjoni għal din is-sena tal-Mixja tal-President, l-attività organizzata mill-Malta Community Chest Fund bil-kollaborazzjoni ta' Sport Malta u NMED. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-kumpless sportiv ta' Kirkop, il-President ħeġġet lill-poplu Malti u Awċi jingħaqad fl-inizjattiva annwali li taqqat is-solidarjetà ma' ħajja b'saħħitha u attiva. Il-mixja tal-President 2025 se ssir nhar 30 ta' Novembru mid-9 ta' filgħodu bitluq fl-istess kien mill-Palazz ta' San Anton f'Ħattartu mill-Pjazza ta' Raħal Ġdid bil-parteċipanti iltaqgħu fil-Bla tal-Bajda qabel jibqgħu deħlin sa Pjazza San George il-Belt. L-attività ndalan li jinġabru iżjed fondi għal proġett imwettqa mill-Malta Community Chest Fund. L-attivitajiet lill-Malta Community Chest Fund għandha aħna nippruvaw nżidu magħhom. U dawk li ilhom hemmhekk żmien nippruvaw intuhom libsa ġdida biex dejjem jibqgħu innovattivi. L-Assoċjazzjoni tal-Banek Maltin ser tagħti kontribut offrit l-għajnuna tagħha biex l-aħħar parti tal-mixja nagħtuha dik il-laqta ta' festa Maltija illi l-familji tagħna tant iħobbu. Iċ-chairperson tal-Community Chest Fund Sina Buġejja komplet tispjega li waqt il-ħidma tagħhom ma taqafx ma' kull attività din il-mixja twassal sa dik ewlenija kull sena ta' ristrina. Wara kull attività aħna dejjem nġabru madwar mejda u nagħmlu evalwazzjoni tal-attività li tkun ta' kemm għaddiet. Naraw x'mar tajjeb, però naraw ukoll x'nistgħu ntejbu. U dawn l-attivitajiet ikollhom bżonn ta' titjib b'mod regolari, però il-mixja partikolarment hija l-ftuħ tal-events li jkunu ġejjin kollha l-istrina u allura għandha importanza partikolari. Preżenti għat-nedija kien hemm ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni l-Isport, iż-żgħażagħ u r-Riċerka Clifton Grima u l-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar fost oħrajn.